John Bonello, ex-segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista, għal riżultat pożittiv li l-Partit Laburista kiseb fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew huwa dovut ukoll għall-ħidma tal-Gvern. Gvern li wettaq diversi mill-wedi li għamel. Bonello qal dan f'intervista l-għada li fit-Times of Malta kiteb artiklu wiebes fil-konfront ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Kien hemm numru ta' fatturi. Bla dubju, il-ħidma tal-Gvern ħalliet ċertu riżultati pożittivi f'kull livell, ġifieri ma nistax tgħid illi kien hawn xi skoss l-għada tal-elezzjoni ġenerali li b'xi mod jew ieħor waqqaf ix-xogħol, b'xi mod jew ieħor affettwa l-ħajja tan-nies, ġifieri tal-elezzjoni ġenerali il-ħajja baqgħet għaddejja normali, ġifieri għal min mhuwiex iffissat fil-politika l ħajtu hija politika biss, il-ħajja baqgħet għaddejja normali, ġifieri ma kienx hawn skossi fl-ekonomija, ma kienx hawn skossi fil-pajjiż, ma kienx hawn tibdil fiċ-ċirkostanzi. Iktar minn hekk jgħid Bonello, il-Partit Nazzjonalista ma setax jistenna riżultat differenti. Bonello li Simon Busuttil ħatru fuq il-Kummissjoni tar-Reviżjoni tal-Istatut fakkar li kien hemm diversi kwistjonijiet fejn il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista ma kien ċar xejn. Irridu nirrikonoxxu illi għal sezzjoni tal-popolazzjoni, is-civil unions, il-liġi ta' civil unions kienet xi ħaġa fundamentali. Il-Partit Nazzjonalista, sfortunatament, il-messaġġ tiegħu fir-rigward ma ħareġ ċar xejn. Jiġifieri kien hemm il-kwestjoni tal-astensjoni fil-Parlament, il-messaġġ forsi ma kienx ċar. Allura, bla dubju, kienu mill-fatturi li għen biex ir-riżultat effettivament kien dak li kien. Ġifieri, ma tistax tippretendi li inti tagħmel sena għaddej baffariet bħal dawn imbagħad fl-aħħar tal-ġurnata jkollok riżultat wisq differenti. Intervista estensiva mal-Avukat Bonello tixxandar f'TX tal-lejla.